Għal darb'oħra Malta baqgħet waħda mill-inqas rati ta' qatt fl-Unjoni Ewropea. Skont l-istatistika tal-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, Malta għandha rata ta' qatt ta' 5.1%. Ir-Repubblika Ċeka u l-Ġermanja kienu l-uniċi żewġ pajjiżi li kellhom rata inqas minn ta' Malta. F'Novembru tas-sena 2014, ir-rata ta' qatt kienet ta' 6% u għalkemm kienet diġà waħda mill-inqas rati fl-Ewropa, is-sena li għaddiet komplet nieżla. Iktar minn hekk ir-rata ta' qatt f'Malta hija nofs il-medja fiż-żona euro, fejn ir-rata ta' qatt hija ta' 10.5%. Fil-leġislatura preċedenti, ir-rata ta' qatt kienet bħala medja 6.5% jew kważi 0.9 perċentwali ogħla millum. Sansitra kien hemm mumenti fejn pajjiżna laħaq rata ta' qatt ta' 7.2%. Fattur ewlieni wara dan it-tnaqqis kien it-titjib fil-qatt fost iż-żgħażagħ, dan anke riżultat tal-garanzija għaż-żgħażagħ. Fis-sarija il-Gvern laqa dawn ir-riżultati u qal li r-riżultati miksuba jikkuntrastaw bil-kbir mal-previżjonijiet negattivi li għamel xurilu il-kap tal-Oppożizzjoni. Fl-istess waqt il-Gvern iżied li fix-xhur li ġejjin se jittieħdu iktar miżuri biex ikomplu jittiebu l-ħiliet tal-ħaddiema biex bekk jgawdu iktar mit-tkabbir ekonomiku li qed jinħoloq fil-pajjiż.